Il-tqajna ma' raġel li ftit ta' xhur oħra jsir missiera l-ewwel darba. Raġel li għandu impjieg li qed jibni l-post li jgawdi l-fiduċja ta' familtu tas-soċjetà in ġenerali. Raġel illi ma jaħsibx li l-ħabs se jkun soluzzjoni għalih. Meta kellu 16-il sena safa vittma ta' droga, wara vjaġġ twil u mudlam fit-tex lajnuna u permezz tal-programm għall-Fondazzjoni Oasi ħajtu inbidlet. Sewettejtina dak iż-żmien qatt naħares lura. Ma droger qatt ma rġajt mis-sib, mis-sejt, max-xorb lanqas, nippreferi kif qiegħed, kuntent kif qiegħed, jiġifieri l-logħob tajt ukoll. Tliet il-jadejn wara li ħriġ bil-programm għamilt xi tliet snin inħallsu biex żgur ma jkollix noħroġ fi triq u nħares wiċċu minn quddiem. Ta' bħalsa jetta fil-binazzi wara aktar minn 5 snin ingħata sentenza ta' 6 xhur ħabs flimkien ma' multi. Inħsad veru ħsad biex ħajti tranġat ħafna. N-relazzjoni 3 sena nofs, għandi tarbija ġejja fid-dinja l-ewwel darba. Esperjenzi sbieħ kien li ġibthom bil-ħajja klin. Jemmen li kulħadd għandu jkun stmat skont kif qed jirkupra mill-vizzi. Jien nemmen li gwadanjajt ħafna f'dan ħames snin, jiġifieri għandi saqajja mal-art, jiġifieri ro sentenza tal-ħabs ovvjament li kulħadd naħseb iddejjaq xi ftit, jiġifieri jien nemmen li għandu jkun hemm xi tip ta' konsekwenzi, però kull każ għandu jiġi trattat b'mod kif il-bniedem qiegħed jirkupra, jiġifieri. Jien ma naħsibx li l-ħabs ħajkun ta' tagħlim għalija bniedem bħali, fint. Il-każ ta' dan ir-raġel ġie rrakkontat nhar it-tnejn fil-Parlament mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici. Ħabbar li l-Gvern wasal fi stadju avvanzat biex jippubblika white paper dwar il-liġijiet fejn jidħlu drogi. Fost oħrajn se jkun hemm qita aktar iebsa kontra min jittraffika droga bl-iskop li jaqla l-flus u qalb aktar ħanina mal-persuni illi ġenwinament jaqgħu vittmi. Il-Ministru staqsa għaliex il-pajjiż falla milli jindirizza sitwazzjonijiet bħal ta' dan iż-żagħżugħ bl-unika soluzzjoni kienet illi jindbat il-ħabs. Dejjem nitlob għal dawk in-nies li għadhom fit-triq, fimni jiena bil-ftit esperjenza li għandi fil-ħajja klin illum ma nibdilha ma' xejn għalija nżomma bħala teżor.